Min jaf kemm darbet tusta nibda għada. U llum mhux qiegħed biex ngħidilkom kemm hu ħażin li toqgħod titratini għax dak nafuh biżejjed. Però illum ħanejdilkom illi jekk vera ħadibda għada, dak jiddependi mhux se tagħmel issa, mhux se tagħmel illejla meta forsi qed tara dan il-video. Għaliex qed ngħidu hekk? Għax da jiddependi ħafna minn inti anka l-kwalità tar-raqda tiegħek kif se tkun. Mela jekk inti ħatorqod sew, jekk inti ħatorqod biżejjed, jekk inti ħatorqod mingħajr stimulanti jiġru fik, hemm ċans kbir illi għada iva għall-grazzja tal tqum tajba u tqum determinata illi tagħmel l-affarijiet li suppost. Right. Mela, skużaw nextu toqqa tal-video. Mela, iva, jekk inti l-lejla ħatamla affarijiet li suppost, għada ħatqum kif suppost. Mela, number 1 ara illi inti qed tevita il-kafe bejn l-aħħar 3 sigħat u 4 sigħat tal-ġurnata. Mela jbeħsibek torqod tal-mod tal-kelma f'nofs il-lejl bejn 8 u nofs il-lejl tal-anqas evita l-kafe. Nissuġġerilkom li għal ħafna nies anke 6 sigħat ikun numru aħjar biex dak l-istimulant illi qed jiġri madwar ġisimkom kollu ikun klirja mis-sistema ta' ġisimkom. Number 1. Number 2, jekk ħadd jieħdu xi alkohol taqbżux il-limit ta' tazza waħda nbit għax ukoll iktar alkohol milli suppost ħajtel filkom nirqat u mhux tal-li jgħinkom, mhux tal-li ma jgħinkom, sorry. Bil-ma sens, mela sabu illi l-imbit iwa jista' jgħin għall-ansjetà. Jista' jgħin biex jikkalmana, jista' jgħin anka ċirkulazzjoni fost benefiċċji oħrajn anka relatati mal-qalb. Però ħafna alkohol xorta ħajtellef l-irqat. Allura ċans li għada tqumu intom iktar għajjanin ħajkun ola. L-aħħar mhux tinqas preparaw il-ħwejjeġ ħdejkom għax jekk intom determinati li tqumu l-ewwel ħaġa filgħodu u jiena din nissuġġerilkom ħafna illi iwa tqumu tagħmlu l-exercise jew l-iktar ħaġa li hija importanti għalikom f'ħajjitkom l-ewwel ħaġa filgħodu jekk jista' jkun qabel ma jqumu tal-familja. Għax dak il-ħin fejn intom mhux itellifkom il-mobile, mhux itelfukom it-tfal, m'hemmx demand oħra tal-ħajja, intom għandkom dak il-ħin kwiet fejn il-willpower tagħkom għadu fl-aqwa tiegħu. Għaliex? Għax filgħodu qomna friski u qegħdin determinatissimi biex dik il-ġurnata nagħmluha kif suppost intu direzzjoni tajba, allura huwa l-aħjar ħin biex tagħmlu iktar affarijiet li taħsbu li huma importanti. Jew l-affarijiet li taħsbu li huma l-iktar importanti, jew inkella l-affarijiet li taħsbu li huma l-itqal għalikom, l-aħjar ħin għalihom daw either or jew it-tnejn li huma, forsi jekk għalik l-itqal waħda hija l-iktar waħda importanti wkoll, għamluhom l-ewwel ħaġa filgħodu għax wara l-ġurnata mill-ewwel ħadkun għan-niżla. Mill-ewwel ħadda tħossuha eħfef. Għax dak li ħsieb biss ta' kemm l-oġġett huwa tqil jew ta' kemm l-oġġett huwa importanti, tajjartuh min-nofs u tistgħu tkomplu l-ġurnata. Mela jekk tridu għada li jkun bomba, araw illi l-lejla tlestu ħalli iva għada tkun ġurnata waħda mill-aħjar li qatt kellkom. Niltaqgħu.